F'dawn ix-xhur sajfin ix-xatt ta' Birżebbuġa ikun miżgħud bin-nies sa minn kmieni filgħodu u dan miegħu iġib ċertu sfidi. Fl-aħħar sigħat żewġ persuni tresqu l-qorti brabta ma' serq ta' numru ta' oġġetti minn fuq il-bajja sabiħa ta' Birżebbuġa. Tkellimna ma' sindku ta' Birżebbuġa Scott Camilleri li saħaq dwar l-importanza tal-preżenza tal-pulizija li tagħti serħan il-moħħ lil dawk li jfittxu Birżebbuġa għal ftit ħin ta' mistrieħ. Aħna bħala kunsill nagħmlu meetings ta' sekwit kemm mal-pulizija tal-komunità, kemm ma' dawk tad-distrett biex aħna nkomplu nżidu s-sorveljanza tagħna fuq il-bajja, b'mod speċjali sorveljanza bil-klieb biex ma jkunx hemm problemi ta' drogi, eċetera. Sorveljanza wkoll informat li ħajkonna sorveljanza mill-pulizija bil-kavallerija biex għad iktar post sikur u ta' serħana l-moħħ għal dawk li jiġu viżitaturi ġewwa l-lokalità tagħna. Is-sindku qal ukoll li l-pulizija tal-komunità jagħmlu rondi fuq il-bajjiet tal-lokal u jwissu lil dawk li jkunu fuq il-bajja f'każ li jkollhom xi oġġetti fosthom basktijiet miftuħa biex jieħdu ħsieb u ma jkunux vittmi ta' xi serq. L-istess twissija tmur għal kull min ifittex ix-xtajtiet l-oħra madwar Malta u Għawdex.